ħadd ma jqum iħossu motivat kuljum. Dan huwa terapija mingħajr kantunieri miegħi Matthew Bartolo fejn naqsam il-ħsibijiet u l-lezzjonijiet li tallimt fis-sigħat twal ta' terapija ta' coaching li nagħmel ma' nies li jixtiequ li jkollhom ħajja sesswali, ħajja finanzjarja, saħħa mentali aħjar. Għadna qatt ma ltqajt ma' xi ħadd li jħossu motivat kuljum. Infatti nasal biex ngħid li mhix il-motivazzjoni li twaslek li tilħaq l-għan tiegħek imma hija d-dixxilpina. Il-motivazzjoni hija meta inti tħoss minn ġewwa il-bżonn li tagħmel xi ħaġa, għandi bżonn nonqos, għandi bżonn infaddal, għandi bżonn nieħu ħsieb il-ħajja is-saħħa mentali tiegħi, il-ħajja mal-partner tiegħi. Hija d-dixxilpina li meta moħħok qed jilgħablek u qed jgħidlek u dil-€50 tagħmel xi differenza fil-kont il-bank, hija d-dixxilpina li tgħidlek le, trid tiġġemmagħha għax inti wet lilek innifsek li kull xahar, kull ġimgħa ħaġġemma €50 biex fl-aħħar tas-sena jkollok ammont imġemma. Hija d-dixxilpina li ħatwaqfek milli titażżen filgħodu u tibqa' ġo s-sodda u taqbad ir-rota taqbad il-baskett tal-ġim u tmur il-ġim. Allura tħallix il-moħħok jikkonvinċi kontra li tagħmel dak li wet lilek innifsek. Moħħok jafek sew u ħajsib l-ikbar raġunijiet għal fejn għandek tibqa' fis-sodda, għal fejn għandek tonfoq dik il-€50, għal fejn għandek taqbes id-date night. Id-dixxilpina hija dik li ħaġġalek tgħid le ħanagħmilha għax jien wet li nnifsi li ħanagħmilha. U hija d-dixxilpina li ħatwaslek għall-għan tiegħek.